Knisja mhux neċessarjament għax inti ma rikx tmur il-Knisja. Tista' tkun qiegħed fil-qalba tal-komunità Nisranija u qalbek mhijiex hemm. Allura inti minn barra tista' tidher li qiegħed orrajt okej mal-Knisja, però fil-verità qalbek hija il-bogħod mill-Knisja. Qalbek tkun il-bogħod mill-komunità meta inti taqaf tħobb lill-insara. Il-dawk li l-mulejtak sabiex inti tkun tista' taħsilhom saqajhom kif għamel Ġesu fl-aħħar ikla, fl-aħħar ċena, ġewwa ċenaklu. Inti tista' tkun il-bogħod minn din il-komunità jekk inti qiegħed hemm, però inti qed tgħix il-ħajja tal-komunità Nisranija b'mod passiv. Tmur quddiesax bil-fors, inti sens ta' komunità mhux qiegħed hemmhekk fik, inti ġast tmur dejt id-dmirijiet tiegħek personali, individwali ta' reliġjon u daqshekk, ma fir-realtà qalbek hija l-bogħod mis-sens li inti tkun f'komunità Nisranija. Allura tittara eżattament fejn din il-mixja fejn tinsab fil-ħajja tiegħek. L-aħbar it-tajba però hija din, il-Vanġil jgħid Ġesu nnifsu beda mixi magħhom. Ġesu ma qadx jistenna eżistijaj li dawn imorru ifittxu huma, imma Ġesu imqajjem il-mowt jidħolu f'din il-mixja li huma qegħdin jagħmlu waqt li qegħdin jitbeħdu. U din kemm nixtieq li aħna nemnu eżistijaj. Li anka persuni qed jitilqu l-Kristu, persuni qed jitilqu l-Knisja anka fi żminijietna, aħna nemlu l-mulej se jmur ifittixhom huwa. Ifittixhom huwa personalment bil-grazzja tiegħu b'ċirkusstanzi li jlaqqahom, però jkompli ifittixhom huwa anka permezz tal-Knisja. Kemm għandna bżonn nifhmu eżistijaj li aħna rridu nkunu Knisja bħal Ġesu li tmur tfittex u takkumpanja għal dawk li qegħdin jitbeħdu. Ma nistawx nkunu Knisja li ninalqu fina nfusna, li nedew bina nfusna, li nedew bl-istess nies li dejjem jiġu l-Knisja, li nedew dejjem bl-istess programmi li aħna namlu, li nedew dejjem bl-istess pastorali sena wara l-oħra li nqabdu f'ċirku tibda mill-miliet, tippreparaw ruħek bl-avvent, u mbagħad il-ftit jiem tal-ewwel tas-sena neħdu break żgħir, u mbagħad nerġgħu nibdew ir-randan, u mbagħad lajt, u mbagħad noħorġu bit-barik, u mbagħad nifqgħu għall-vaganzi, u mbagħad nerġgħu nibdew. U faċilment eżistejn nkunu aljenati f'daw l-affarijiet li nagħmlu ta' kull sena u nduru maqfulin finna nfusna, meta nkunu Knis li qegħdin nakkumpanjaw dawk il-persuni qegħdin jitbedu. Ġesu ma qadx jistenna li jiġu huma. Imma Ġesu jmuru stess li jfittixhom. U dawn huma nies li darba kienu fil-komunità ta' Ġerusalemm. Kemm insar eżisti anke f'Malta u f'Għawdex telqu l-Knisja. Aħna x'qegħdin nagħmlu mhux għal dawk li jgħidu li ma jemnux, dawk li huma ta' reliġjon oħra, imma dawk li fil-fatt huma ħutna, kif jgħid San Pawl ħuk li Kristu mit għalih. Aħna x'qegħdin nagħmlu għal dawk li qed jitilqu l-fidi nisranija. Importanti sistijaj, ma nitfawx ir-responsabilità tagħna bħala mamdin fuq l-isfijiet tagħna, fuq is-saċerdoti, fuq min jevanġelizza, kull min hu mammet hu responsabbli għal ħuħ li jidħol f'mixja ta' dialogu miegħu. Kull min hu mammet hu responsabbli li jfittex il-ħaddieħor li qed jitlaq il-fidi li rċieva fil-mamudija. Hija weġġa ta' qalb eżistijaj jekk aħna nibdew nirraġunaw b'ħafna raġunamenti u ngħidu mhux huma jaslu huma. Kulħadd jagħmel li jrid. Alla ma jimponi xejn fuq kulħadd. U mbagħad kulħadd ibagħt il-konsegwenzi tiegħu. Hija verità. Però aħna ħanraġunaw b'dan il-mod qalbna letteralment ma tħoxxejn għal dawn li qegħdin jinqatgħu eżistijaj. Meta l-mulej imur ifittixhom huwa, imur jagħmel din l-esperjenza magħhom bil-mod il-mod ħalli jagħtihom id-dawl ħalli jerġgħu lura, u mbagħad aħna nirraġunaw b'dan il-mod. Din il-mixja eżistijaj li dawn qegħdin jagħmlu Ġesu naraw illi ma jmurx jipprova jbellalhom xi ħaġa, laqqas il-fatt li huwa qam il-mowt, laqqas il-fatt li huwa hu li qed jitkellmu dwaru. Imma Ġesu l-ewwel ħaġa li jagħmel f'dan id-dialogu magħhom huwa li jidħol fid-diżappunt li huma kienu qegħdin jgħixu. Id-diżappunt li kellhom. Ġesu jitlaq f'kelma waħda mir-realtà umana tagħhom kif kienet, ħalli mal-realtà umana ta' mistoqsijiet djufija u dbatija li kienu fiha, Ġesu seta' jibda dialogu f'dak il-punt u jkompli jmexxihom itellaħħom biex ngħidu hekk tarġa'. U naħseb hawnhekk din il-ġrajja ta' Kristu mqajjem il-mewt kif jidħol fid-dialogu ma' disċipli temma u slien għandha ħafna xtajjel tal-limna eżistijaj. Xi drabi aħna lilna s-saċerdoti n-nies jikkritikawna li aħna l-omelijiet tagħna huma boring.
huma rilevanti. Jista' jkun għaliex xi drabi forsi nkunu qegħdin nitkellmu fuq affarijiet illi fil-fatti ma jolqtux il-bniedem tal-lum. Xi drabi jista' jiġrilna anke b'ħafna aħna bħala Knisja li nibdew nitkellmu minn dik li l-Bibja, minn dawk li huma l-verità ta' Alla, però jkunu maqtuwajn mill-bżonn veru tan-nies. Il-bżonn li l-nies qegħdin jgħixu llum il-ġurnata. Irrid noqgħdu attenti mill-estremi. Illi nitkellmu dwar il-kelma tal-Alla sempliċement bħala realtà storika, bħala xi ħaġa tal-passat u noqogħdu nispjegaw eżattament ġara 2000 sena ilu u nifqu hemmhekk, ċertament ħaġa tajba, ma nifqu hemmhekk biss hija ħażina. Mhuwiex l-iskop eżistiji tagħna. Maħniex nagħmlu lezzjonijiet ta' arkeoloġija fit-teoloġija. Però laqqas ma nistgħu mmorru fl-estrem ieħor illi nitkellmu sempliċement fuq il-problemi tal-lum ma mhux imdawlin mir-realtà li l-kelma ta' Alla tipprovdinna, inkella insiru social workers. Dak il-Ġesu jagħmel propju jaqgħad dawn iż-żewġ realtajiet flimkien. Jitlaq minn din l-esperjenza jibsa li għaddejjin minnha u jdawwala bil-mod il-mod bil-kelma. Ġesu jagħmel referenza l-Antik Testament u jgħinhom jifhmu fid-diżappunt tagħhom il-kelma ta' Alla x'għandha x'tgħidilhom. U dinna naħseb hija attitudni eżisti li aħna nibżgħu nieħdu nitalmu mingħand il-Mulej Ġesu. Illi anke meta aħna nintaqgħu one-to one ma' persuni illi għaddejjin mumenti jibsa u għalhekk forsi telqu l-Ġesu l-Knisja, għandna nitilqu billi nifhmu fil-verità u neħtlu fiċ-ċirkustanzi li huma jkunu qegħdin jgħixu. Ħalli mbagħad naraw il-Mulej kif irid idawwal dik ir-realtà, dik iċ-ċirkustanza bil-kelma tiegħu. U nimxu pass pass, ma naqbżux stages, ma niġrux, ma nippruvawx imbellaw il-Kristu lil ħaddieħor. Imma nimxu tarġa, kif il-Mulej Ġesu stess jagħmel ma' dawn id-dixxipli illi tbedu. Dak ifisser eżistijej li aħna bħala nsara llum irid ikollna qalbna miftuħa għal problemi tar-realtà li l-bniedem tal-lum mhux tal-2000 sena ilu, il-bniedem tal-lum qiegħed jgħix u ninsisti tal-lum mhux ta' 40 sena ilu, xi drabi faċilment noqogħdu nitkażaw ngħidu għax fi żmienna ma konniex hekk u għaliex aħna ma konniex nagħmlu hekk wara llum id-dinja fiex waslet. Inutli noqogħdu nqabblu għax ma ħanamlu xejn li fnaħlu l-ħin, irridu biss nirrealizzaw li d-dinja tbidlet u niftħu għajnejna xi wħud minna fil-Knisja għadna ngħixu fil-passat u nixtiequ nerġgħu nmorru lura l-passat u mhux naffrontaw il-preżent ħanaraw kif ħanibnu futur aħjar, niftħu għajnejna ċ-ċirkostanzi kif huma, naraw x'inhuma fil-verità il-problemi soċjali, spiritwali u materjali tal-bniedem tal-lum u naraw kif il-kelma tal-Alla verament tagħti dawl fuq ir-realtà li aħna qegħdin ngħixu fiha llum. Inkella nkunu aħna stess nista' Knisja li l-kelma tal-Alla nagħmluha mhux relevanti għall-bniedem tal-lum il-ġurnata eżistijej. Dan jitlob impenn minn kull wieħed u waħda minna skont il-karizmi, il-ministeru u l-vokazzjoni illi aħna għandna fejn dan il-Knisja. Però żgur